Hej, l-lum ħanaqraw storja jisma Tilfet il-Vuċi, miktuba minn Rita Saliba. Oħti Tamara ġiet qajjimni fil-għodu kmieni. Tgħid qatatatni, tagħmel ħafna mossi b'idejha u titkellem bla ħoss. Din logħba ġdida? Staqsejta jienu norok għajnejja. Tridx nagħmel bħalek. Hekk, nagħmel forma ta' ballun? Tamara ħakket gedduma. Għattus iħokk il-geddum. Għamilt bħala. Rid naqta xi dettejli, imma Tamara uritni ħalqa. Mela għandek il-ġuħ. Le, trid xi ħaġa tajba. Komplejt inħabber rasi. Tamara ħarset blikraħ u bdiet tikteb fuq il-mobile. Uritni l-iskrin jixel u qrajt il-kliem bil-mod. Tlift il-vuċi. Meta Tamara titlef xi ħaġa twaħħal fija. Mhux jien tliftula, ma nafx kif tista' titlef il-vuċi. Forsi iju tkanta quddiem il-mera? Jew meta tibda twerżaq għax tħalt fil-kamra tagħha? Iju ssejjaħ lil pejx wara li girfilha l-basket tal-iskola? Meta ċċempel lill-ħabiba? Naf, tilfita għax poġġieta x'imkien u nsiet fejn. Taf fejn għamilt tal-aħħar il-vuċi staqsejta? Tamara żammet rasa bejn idejha. Deret inkwetata tassew. Ma nafx nagħmel kieku nitlef il-vuċi. Kif kont se nilgħab fil-bitħa tal-iskola meta nsejjaħ lil Ben u lil Kim? Ikolli nivvinta logħba bis-sinjali. Imma le ħej, u meta nitħaq ikolli nitħaq bla ħoss. Miskina Tamara, aħjar nipprova ngħinha tfittex il-vuċi. Kif se nsibu l-vuċi? Staqsejta, hekk kif inżilt mis-sodda. Tamara xenglet rasa. Jekk tiktibli fuq il-mobile, forsi nifhem xi trid tgħidli. Ħanipprova nimxi mingħajr ma nagħmel ħoss, qedtilha. Forsi nisma' l-vuċi tiegħek ġejja minn xi rokna. Imma oħti ħarset lejn is-saqaf. Tgħid il-vuċi telgħet mas-saqaf intu tkanta? Ridt inkun naf. Imma aħjar ma staqsejt xejn għax Tamara għajbitni. Dak il-ħin daqqilha l-mobile. Tamara ridet tirrispondi imma meta fetħet ħalqa ma kellix vuċi. Intom neżlin? Għajjat il-papa mill-kċina? Dak tisir ħafna ħin u l-van tal-iskola se jilħaq jgħaddi, għajtet il-mama. Ġejjin, weġibt, imma Tamara se jkollha tmur l-iskola mingħajr il-vuċi. F'daqqa waħda, kulħadd rid ifittex il-vuċi ta' Tamara. Il-mama bdiet iċċempel it-tija Lora. It-tija malajr issib soluzzjoni, nismagħha tgħid. Aħjar iċċemplu lit-tabib, qalet it-tija Lora. Il-papà ċempel lit-tabib. It-tabib isib ħafna xorti. Lili kien sab li żibġa li kont lift f'widinti. Forsi jkun jista' jsib il-vuċi ta' Tamara wkoll. It-tabib xel it-torċ u beda jittawwal ġo ħalq Tamara biex jara beleċ il-vuċi. Aħjar tibqa' d-dar illum għalilha wara ftit. Jien hekk kont nagħmel kieku nibqa' d-dar infittex il-vuċi. Tlift il-van u kellha twassalni l-mama. Kif kont se ngħin lill-oħti Tamara terġa' ssib il-vuċi? Inti għall-vuċi tiegħi? Ma naħsibx li tkun trida għax jien għadni żgħira. U l-vuċi tiegħi ma tkunx tixraq fuqha. U meta nkanta anke pejx jagħti widnejh. Bdejt nipprova naħseb fejn nista' nfittex il-vuċi ta' Tamara. Żgur mhix fil-kamra tiegħi għax kieku nismagħha. Meta nitlef xi ħaġa mmur infittxa fejn inħobb noqgħod l-aktar. Meta ma nsibx pitazz jew ir-riga, infittxa fil-kaxxa tal-logħob. Il-vuċi ta' Tamara jista' jkun li qiegħda qalb il-ħwejjeġ li tħobb tħalli jiġru fil-kamra. Jew wara dak ir-ritratt kbir tal-kantant il-fqir li jilbes qmiż bla kmiem. Ħsibt fuq li ħsibt fuq il-vuċi ta' Tamara u meta l-mistaqsietni fejn hu moħħi tellajt idejja ma' rasi għax sibt li se nitlef moħħi jien issa. Kemm se jkun hemm kwiet id-dar issa li Tamara tilfet il-vuċi u ma tistax titkellem? Ikollna nitkellmu bis-sinjali. Lanqas kont smajt l-aħħar qampina d-doq, kien sar il-ħin biex immur id-dar. X'intħalt id-dar smajt il-mużika.
Tamara kienet qed titkellem tajjat fuq il-mowbajl biex tinstema'. Oħti reġgħet sabet il-vuċi u d-dar ma kienx hemm aktar kwiet. Allura intom ġili ġratilkom li titilfu l-vuċi bħal Tamara fejn sibtuha mbagħad.